fost il-kardinali li jett jissemmew li jistgħu ħattrum il-papa f'Novembru li ġej, il-medja lokali jt rapporta li jista jkunem jew l-Arġis of Tamalta Malta Monsignor Paul Cremona jew l-Arġis of Emeritus Giuseppe Merġija. Nismiet tal-kardinali kun jafon bis il-papa u għalek prematur li wieħed jispekulu dwar min jista jkun f'moħ Benedittu 16. Fil-waqt li sissa il-kurja ma kommentax dwar l-ajdut, Favorite News tratta il-kwistjoni ma Eman Bonici, storiku tal-Knisja hija premura riservatissima għal Papa li l-ismijiet ta' kardinali ġodda li jiġu nominati toħroċ deċizjoni finali minnaħatijaw. Jider li il bżon li jisir konċistorju ġdijt il-papa prezenti sissa mel zewċ konċistori fejn kollox l 38 kardinal ġdijt li minnum u koll diġa M3 il-li Jeku għaferu l-papa jaħtar li l-Pawlu Cremona jew Giuseppe Merċi pala kardinal dan ikun it-tini darba li Malta kardinal wara 194 sena. Kien fl-1816, meta l-papa piju seba, ħatar l-monsignor Fabrizio Xeberras testa ferrata kardinal iżda bħalma f'ġunju ta' 3 il-Papa Benedittu 16 ikanonizza lil Dun George Preka bħala l-ewwel qaddis Malti, jista' jkun li aħtar Malti fil-kulleġġ tal-Kardinali daqs tletxu roħra meta mistenni jiżvela il lista ta' Kardinali ġodda. Kif qed sewwa Malta wa pajjiż meta tqis il-membri tal-kulleġġ tal-Kardinali. Tlet kwarti minnum u ma ta' sedi gbar ħafna importanti na f’moħi: moħi. Sydney, New York, Los Angeles, Westminster, Parigi, Ezdergom. U tant bliet uħra gbar importanti fl-osma u kol soċiali ta' d-dinja. Jider li e, <ım Laser> yid -er jek Monsignor Paul Cremona jilħa kardinal, xorta wahda jista jibqa posto postu bħala l-arċis of ta' Malta. Le, jek Monsignor Cremona jieġi elevat għal-Porpora, automatikament jibqa l-arċis of ta' Malta. Issa, għon dek d-dinja redun ispiegawa, tlet kwarti tal-membri tal-Kollegi Kardinalizju u ma puntu arċis fiet ta' sedi metropolitani. Kull min ikun rċis uff ta' sede u jieġi nominat kardinal, automatikament jibqa fit meċxija tijaw, fl irwol tijaw ta' arċis uff ta' sede tijaw. Il-kardinali u ma' uffiċjali għolja li normalment jenataw taw il-titlu warra li jinnħatru isfijiet fil-djoġisi tal-knisi kattolika jew d dipartiment fil korja ta' Ruma. U ma' marrufin pala il-kulleċ tal-kardinali li għandhom il-poter li jaħtru papa ġdijt. Palista l-Knisja Kattolika Rumana għanda 112 kardinal minn total ta' 120 tu suppost jifformaw il-kulleċ tal-kardinali. Bil-ertrar ta' madwar 11 oħra li mistennija jgħal 80 sena din is sena Benedittu 16 huwa kostret li jemna l-postijiet battara, li ma jmurx ikunem zon ta' konklavi jħor għal għazla ta' suċessur tijaw.